Il-park għall-familji fil-Fosta Ħaż-Żabbar se jinfetaħ għal pubbliku fi ftit ġimgħat hekk kif aktar minn nofs dan il-proġett ta' 600,000 euro issa huwa lest. Dan il-park terbajn tomna se jaqa' taħt ir-responsabbiltà ta' Parks Malta li se tilqa' fih dana wiedien u spazji oħra ta' dan it-tip. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli spjegat li tħawlu 800 siġra u arbuxell, numru li se jikber għal 1300 sa tlestija tal-proġett. Fl-istess ħin kull min iżur dan il-park se jgawdi wkoll minn bandli għat-tfal, anfiteatru u kafetterija. Huwa wkoll aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Id-Direttur Ġenerali ta' Parks Malta Herman Gallia spjega kif bl-interventi minimi illi saru ġimħares l-ambjent eżistenti biex jinħolqu żoni miftuħa aktar naturali. Qal li dan il-proġett se joffri wkoll faċilitajiet għat-tfal fejn ikunu jistgħu jilagħbu. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli qalet li dan il-park se jkun fost l-akbar fin-naħa t'isfel tal-pajjiż. Dan huwa l-ewwel proġett ta' Parks Malta, wieħed mill-ikbar parks li se jkun hemm fin-naħa t'isfel ta' Malta, 40 tomna li se jkunu qegħdin jitlestew propju fil-ftit tal-ġimgħa oħra u se jkun park komplementari għal din iż-żona storika fejn il-familji jkunu jistgħu jirrekreaw irwieħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.